Il-Membru Parlamentari Ewropew Josiane Cutajar inħatret bħala negozjatriċi tas-Soċjalisti fil-Kumitat għat-Trasport u t-Turiżmu fir-rigward ta' żewġ regolamenti ewlenin li trattaw l-informazzjoni avvanzata dwar il-passiġġieri. L-ewwel regolazzjoni għandha lan li ssaħħaħ il-miżuri preventivi kontra reati terroristiċi fil-waqt li t-tieni waħda għandha lan li tejjeb il-kontrolli fil-frontieri esterni. Il-leġislazzjoni l-ġdida tenfasizza l-importanza tal-informazzjoni avvanzata tal-passiġġieri dan fil-waqt li ġu stabbiliti standards komuni u vjaġġi siguri għat-trasportaturi tal-ajru u għal min jivvjaġġa. Cutajar enfasizzat l-importanza ta' ħolqien ta' regoli ċari b'mod li jħaffu l-fluss tal-vjaġġaturi. Hija rammarkat ukoll l-importanza li tiġi faċilitata tranzizzjoni għad-diġitalizzazzjoni fis-settur u li jiġu offruti opportunitajiet għal ħaddiema fis-settur. Fl-irwol tagħha l-Membru Parlamentari Ewropew Josiane Cutajar insistit ukoll għal evalwazzjoni komprensiva mill-Kummissjoni Ewropea dwar l-interazzjoni bejn il-liġijiet il-ġodda u dawk eżistenti. Dan fil-waqt li nissiguraw li l-esperjenza ta' kull vjaġġatur tkun waħda iktar sigura u permezz ta' digitalizzazzjoni u l-aspett teknoloġiku naraw li jkun hemm soluzzjonijiet biex nissiguraw li dawn iċ-checks isiru aktar f'waqthom u jkun hemm inqas ħela ta' ħin ukoll waqt li dak li jkun qed jivvjaġġa nħares il quddiem għal iktar ħidma fir-rigward. Brabta mal-impenn tagħha favur l-aċċessibilità u l-inklusività, Dr. Cutajar ipproponi emendi biex jiġi żgurat li l-passiġġieri li appartjenu għal gruppi vulnerabbli b'diżabilità u dawk b'inqas ħiliet diġitali dejjem ikollhom alternattiva offline għaċ-check-in u biex jipprovdu id-dejta meħtieġa.